Anke fix-xahar Għawdex u importanti li fil-25 ta' Mejju li ġej kulħadd jivvota lil kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Dan għax huma biss il-kunsilliera eletti fisem il-Partit Nazzjonalista li qed iwedu li jwettqu mill-aktar fis ix-xogħlijiet li għadhom pendenti fil-lokalità. Dan minħabba li fl-aħħar snin il-Gvern baqa' ma għenx fil-ħtiġijiet reali tan-nies. Hekk qal il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għal-ħidma fil-Parlament David Aġus fit-tmiem żjara ma' residenti u l-komunità kummerċjali ta' din il-lokalità ċkejkna fil-Gżira u Ċija. Aħna tal-Partit Nazzjonalista nemmnu fil-Kunsilli Lokali, aħna tal-Partit Nazzjonalista irridu li l-Kunsilli Lokali jingħataw aktar poteri, jingħataw aktar flus biex il-lokalitajiet tagħna ikunu aħjar, biex il-lokalitajiet tagħna għalikom ir-residenti ikunu post fejn intom verament tieħdu pjaċir. Akkumpanjat mill-kandidati għall-elezzjoni lokali u tal-Parlament Ewropew kif ukoll mid-deputati nazzjonalisti f'Għawdex, David Aġus semma wkoll id-diffikultajiet li għaddu minnhom ir-residenti tax-Xara. Però anke għalikom ix-xarin tafu li hawn bżonn aktar indafa f'din il-lokalità u hawn bżonn ukoll li nieħdu ħsieb it-toroq tal-lokalità tax-Xara. Barra minn hekk anke l-Kunsill Lokali mhux aċċessibbli għal persuni b'diżabilità, xi ħaġa li aħna nixtiequ li naraw li sseħħ fil-leġislatura li jmiss. U fakkar ukoll kif fi żmien Gvern Nazzjonalista ingħalqet il-miżbla tax-Xara biex minflok improġettat park tal-familja. Iżda dal-Gvern għażel li ma jagħmel xejn u dan juri d-differenza ta' kif iż-żewġ partiti politiċi ewlenin iħarsu lejn Għawdex. Għalhekk hu importanti li kull kandidat tal-Partit Nazzjonalista jingħata l-appoġġ mix-xahrin ukoll.